Il-Partit Nazzjonalista jingħaqad mal-Komunità Internazzjonali u juri d-dispjaċir tiegħu għaż-żieda fil-vjolenza f'Gaza li waslet biex għexieren tilfu ħajjithom. Fi stqarrija permezz tal-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-affarijiet barranin Karmelo Mifsud Bonnici sar l-appell biex il-partijiet involuti jkunu responsabbli u kawti sabiex is-sitwazzjoni ma tkomplix tmur għall-agħar. Id-dritt tal-libertà tal-espressjoni u dimostrazzjonijiet paċifiċi għandhom jiġu rispettati u l-Partit Nazzjonalista sejjaħ lill-Iżrael biex jirrispondi b'mod kawt għall-azzjonijiet li jkunu ta' theddida. L-użu tal-vjolenza trid tkun proporzjonata mingħajr ma tpoġġi f'periklu l-ħajja ta' nies ċivili b'mod partikolari tfal. Mifsud Bonnici qal li din il-vjolenza se tkun ta' detriment biex tinstab soluzzjoni għal żewġ stati kif ukoll għat-taħdiet ta' paċi bejn iż-żewġ naħat. Il-Partit Nazzjonalista jemmen ukoll li Ġerusalemm bħala belt kapitali għandha ssir biqbil bejn iż-żewġ naħat permezz ta' negozjati għal paċi bejn l-Iżrael u l-Palestina. Il-Partit Nazzjonalista sejjaħ lill-Komunità Internazzjonali biex tassisti għall inizjattivi ta' paċi biex tinstab soluzzjoni għal dan il-konflitt.